L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Is-17 ta' Marzu, jum San Patrizju. Tradizzjoni Irlandiża li mażmin imxiet lejn pajjiżna sabiex issa saret appuntament annwali għal ħafna l-aktar popolari fost iż-żgħażagħ. F'dan il-jum issa jinsab wara l-bib il-preparamenti għalih partikolarment f'San Ġiljan jinsabu fl-eqel tagħhom anke kif jidher li t-temp se jippermetti u bekk diversi persuni se jerħula biex jieħdu xi fliexkun birra jew tnejn flimkien ma' sħabhom. Brabta ma' dan tkellimna ma' DJ Żagħżugħ Migi li se jdoq f'diversi stabbilimenti nhar il-Ħadd u nnota kif hemm stennija kbira għal dan l-avveniment. Nħoss neċċitat ħafna, ovvjament dis-sena ħajkun hemm iktar nies mis-snin ta' qabel, ħajkun il-Ħadd, it-temp mis-sena ħajkun sabiħ immens. Kont indoq f'diversi clubs u establishments differenti, ġifieri nħaġġeġ in-nies kollha biex nhar il-Ħadd li ġej kulħadd ta' San Ġiljan biex niċċelebraw il-festa ta' San Patrizju. Intant l-appell huwa wieħed sabiex kulħadd igawdi b'mod responsabbli biex ħadd ma jweġġa' u ma jiġu kkawżati l-ebda inċidenti.